dan l-Stadium Nazzjonali ta' Qali f'nofs it-tmeninijiet. Ippakkjat bin-nies lanqas hawn fejn toqgħod labra. U l-ħaxix ta' dan il-ground f'dawk iż-żminijiet titfaċċa stilla tal-futbol. Kienu żminijiet l-iktar sbieħa l-futbol Malti, kienu wkoll żminijiet illi ipproduċa din l-istilla ħanajtek tal-futbol Malti illi komplit tibdi ħanajtek mhux biss fix-xena lokali ma wkoll fix-xena internazzjonali. Plejer Malti. Bikkini bil-bikkini kien jibki u bikkini bl-emozjoni bil-feħli tagħni wkoll. Ġieda tevedien bikkini, tferraħni ħafna ġieli. Żagħżugħ bit-triq mimlija suċċessi quddiemu. Kull tim u kull plejer xtaqli kellu l-Buzila bħal. Plejer bl-isem ta' Karmel Buzutti. Il-Buzu. Mintax ta' wissu 2001. Il-Buzu jilab laħħa l-loba tijaw f'taqali. Wara karriera ta' 22 sena. Wara li libes il-flok ta' 5 timijiet tal-futbol, Rabat Ajax, Verbania, Genk, Slima Wonders u Malta. Karmel jinżel laħħa l-loba tijaw. Il-191 wahda bil-flok ta' Slima. Iżda din il-loba kontra Marsa, min flok festa tispiċċa b'disa punt. Il-Buzu ikollu jiqaf jilab qabel id-disajn minuta. Ir-referi jurih il-karta l-ħamra. Jitkeċċa. Naħseb li kiena dispjaċira għalih u inġusta wkoll, jiġifieri imma parti mill-logħba kellha tkun l-għalli kellha tkun fl-aħħar logħba. Karmel Buzutti, 37 sena. Imma għadu plejer kbir. Għadu rebbieħ. Fis-sitt staġuni li għamel ma' Sliema skorja 78 gowl, rebaħ kampjonat, FA Trophy u Super Cup. Għaliex ser jieqaf il-Buzu? Għalli rrid nieqaf at the top. Għalli marriċ noqgħod ninżel division u jgħidu kif spiċċa l-Buzu, kif spiċċa l-Buzu. Għalli jekk jgħidu il-Buzu nibqgħu niftakruh. Il-Buzu jifraħ jagħti iżjed, però waqaf jimmissjawni. Għalli nieqaf at the top. Qabel Sliema il-Buzu għamel isem fil-Belġju mat-tim ta' Genk. Magħhom il-Buzu lab 183 darba u skorja 57 gol. Fl-1994 il-Buzu jirritorna fart welidu. Fil-1994 ġrura. U reġistra ma' Sliema. Karmel mhux se jerġa' jilbes il-flok li ddebutta u rebaħ bih. Mhux se jerġa' jilbes il-flok tar-Rabat Ajax. Mustanċ ħad gost, ma nejdlek. Nandali, papa, spieċi, entlina pala rafti. Xtaqtek marrabat. Ma, bater realizzajt illi il-futbol gen għalih, bread and butter għalih, lejxin tijaw. U s-salarju li tafu Sliema kien ħafna superiori għal tar-rabatu. Ġveri, u rrit li jiex mil-futbol professional. Mir-rabat ma setawx naħseb li jisem b'daqs jekku. Ma' Sliema Karmel isib ħafna plejers sbib tiegħu. Fosthom Mark Miller. I was his coach at Sliema when he came back from Belgium. U Martin Gregory. Konna ħbib sojin il-Buzu, ġifieri dejjem konna klos ħafna u naħseb int biex nippersvadi jiġi ma' Sliema. Però Sliema kienu qed nippruvaw konna qed nippruvaw nibnu tim tajjeb. Dik is-sena kien ġi Mark Miller wkoll naħseb tħajjar għax ra li kien hemm possibiltajiet li kollu daqsxejn suċċess lokalment ukoll. Ma' Gregory, il-Buzu lab l-ewwel darba mat-tim tal-fabrika li kien jaħdem fiha. L-ewwel tim li labna flimkien probabbilment kien mal-SGS mat-tim tal-fabrika. Mhur għidu lil Gregory li snin wara il-Buzu kellu qassamlu l-ballum biex jiskorja kontra l-Italja. Mister Karmel dak il-gowl għadu jiftakru sewwa. Avolja ma skur jaħsibru. U batli Karmel Buzotti u l-Martin Gregory fil-nof jiskorja. Tnejbu jħed. Taħ, ballum kif jgħidu l-ġo plat biex Gregory skorjaħ. Sada skorjaħu, marieċ. Rali Gregory huwa
iktar qiegħed pożizzjoni tajba biex iskorja. Issa nqulu fil-fatt niftakar kienu għamlu intervista fuq television u dak kif mhux saluti x'int kan. Allhom jiena ħassejt illi Gregory kien qed jagħmilna ħafna dirty work u jiena m'għandix nieħu l-onur. Sempliċement biex niskorja l-ballu. Mat-tim Malti Karmella b'111 il-logħba. Kienet għandu biss 18-il sena meta ddebutta. 5 ta' Ġunju 1982. Karmel Busuttil jilab l-ewwel partita tiegħu għal Malta kontra l-Iżlanda. Din il-partita kellha tintlab Malta. Iżda minflok intlabet f'Messina fis-Qallija. Konna qegħdin niftakar sospiża Malta. Minħabba li kien hemm xi ġlieda mal-Polonja waddabnilhom xi ħaġa kien sospendewna l-ground. U kien hemm Victor Sherry dak iż-żmien, coach ta' Malta, u ddebutta Messina. Għall-ewwel darba il-poplu Malti jista' jara logħba tat-tim nazzjonali diretta fuq it-television. Konna rajniha Malta l-ewwel logħba diretta minn barra Malta, dak iż-żmien kien hemm ġlieda politika ta' Nazzjonisti u Laburisti u kien hemm Richard Muscat. Li kellu studio master, għizmi meċi kien jittrasmetti studio master minħabba kemm di problema tal-Xandira u Malta. U studio master kien ta' diretta minn Messina l-loba, firajnija diretta Malta kienet l-ewwel waħda, u niftakar kien lab il-loba, lab loba kbira, kien l-iżgħar wieħed, kellu xi 17 sena, għizmi. Dan David, hu Karmel Busuttil. David imus għalija biex jara l-ħuħ jiddeputta ma' nazjonal. U għet istan it-lana raħja. Mux ħeja għal darba ma' nazjonalu. Kien għadu zejn, niftakar. Imma David, ma jirnex xirux jara l-loba kolla. Flajt biex naraħ u għarajdux. Iġġar. Kif skoljajna jien kien għamxu biħat argumentajt naqra mi u għamil fun għagġesti għaxxen u għarastawni u marajdux għaddin. Umbat rajtu vlaċija għax ħalġuni u tafawn il-lokanda maħħom. Ġiet l-għura maħħom. Leli Fabri, skurja t-tini gowra l-Maltin, u għadu jiftakar dik il-loba isu l-bira. Erbaħna, un skurja t-tajna, ma t-għu għu skurja għu nesbina r-għonzi, ma skurja t-tina. Għadu il-miflim kienu, ti fraħax la mot l-għu l-loba, jina ti fraħax erbaħna skurja jina. Ma s-sebkina esperienza l-kajmina u kamu, ma n-sawix. Wara din ir-rebħa storika, Malta tilqa l-Ispanja f'taqar. Il-Bużu jiskurja darbtejn. U kienu żewġ gowl spettakolari li kien għamel Karmel Busuttil fl-istejlu nazzjonali ta' Qallija. Jgħaddi sabiħ, jibqa' għaddej Karmel Busuttil, jixxutja l-pallon! L-istorja Karmel Busuttil, gowl sabiħ. Ernest Peteri Gonzi, jixxutja sabiħ, gow, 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 gow! Spanja jirbħu bit-batija, klieta bit-nejn. Iżda ftit ta' xhur wara, fatte wilna għaj. 21 ta' Diċembru 1983, Sevilla, Spanja. Malta taqla 12 gol. Attenzione, Rincon, il gran mezzo, c'è il gol. Rincon, il gravissimo errore, il quinto gol. Il-Bużu da kien għar malax. Ral partita minn fuq il-bank ta' sostituti. Buon lavoro di Cordillo. Altra persone. Attenzione, Maceda! C'è il sesto gol! U Victor Sherry ma la buce lì, u niftakar me lajna pitnax, il famosa pitnax. Santiana, attenzione! E di nuovo Maceda! Conti la betta ma la buce, guarda te la ma la buce, giri. Victor, perde il rimpallo, tutti vogliono il rigore che non arriva, segnare, c'è il gol!